ħsibtu kemm il-darba matul il-ġurnata niġu f'kuntatt mal-ilma? Xi drabi l-kuntatt huwa ovvju bħal meta nixorbu, ninħasslu jew niflaxxjaw. Iżda ħafna drabi ma nirrealizzawx li nkunu qed nużaw l-ilma għax dan ikun moħbi fil-proċess ta' produzzjoni ta' oġġett illi jasal għandna forma maħduma. Fi programmi oħra rajna kif nistgħu nikkontrollaw aħjar l-użu u l-ħela tal-ilma fid-djar tagħna. Rajna wkoll kif l-agrikoltura qiegħda tieħu diversi inizjattivi biex tkompli żżid aktar l-effiċjenza tagħha fuq l-użu tal-ilma. Illum se nitkellmu fuq żewġ setturi oħra importanti tal-ekonomija tagħna u li jiddependu fuq l-użu tal-ilma: is-settur turistiku u l-industrija tal-manifattura. Il-popolazzjoni Maltija hija ta' ftit inqas minn 500,000 ruħ. Pjuttost imdaqsa meta tikkonsidra d-daqs ta' dawn il-gżejjer, fil-fatt Malta għandha l-akbar densità ta' popolazzjoni fl-Unjoni Ewropea meta mqabbla mad-daqs tal-pajjiż. Meta nżidu l-ammont ta' turisti li jiġu fil-Gżejjer Maltin, illi f'sena tajba jiġu aktar minn 2 miljuni matul is-sena, wieħed jista' jifhem aħjar għaliex jista' jkollna sfida akbar fejn jidħol l-immaniġġjar tal-ilma. Huwa fatt illi t-turisti kemm minħabba li jkunu fuq btala kif ukoll għaliex forsi ma jkunux konxi mid-disponibilità tal-ilma tal-pajjiż li jkunu fih, jikkonsmaw iktar ilma mir-residenti tal-lokal. Il-konsum tat-turisti li jżur Malta jiddependi kemm fuq it-tip ta' akkomodazzjoni li jkun għażel kif ukoll fuq il-faċilitajiet li jkollu disponibbli għalih. Faċilitajiet bħal swimming pools, ġonna u faċilitajiet oħra ta' rikreazzjoni għandhom bżonn aktar ilma biex jiġu miżmuma. Skont figuri ppubblikati mill-Malta Business Bureau, lukanda ta' 3 stilel tikkonsma kważi 200 litru ilma għal kull resident kull lejl illi dan iqatta fil-lukanda. Dan l-ammont jiżdied b'90 litru għal 290 litru kull persuna f'lukandi ta' 4 stilel u jitla l-madwar 460 litru kull persuna kull lejl f'lukandi ta' 5 stilel. Kwantitajiet kbar meta tikkonsidra li lukanda ta' 5 stilel ikollha mijiet ta' kmamar b'eluf ta' klijenti. Xi lukandi għarfu dan il-pis u ħadu l-inizjattiva li jimplementaw sistemi ta' riċiklar tal-ilma. Dan mhux biss żied l-istatus ambjentali tal-lukanda tagħhom għaliex naqqas l-impatt ekoloġiku, iżda wkoll issarraf vantaġġ ekonomiku għaliex l-użu effiċjenti tal-ilma inaqqas l-ispejjeż għall-operaturi tal-lukandi. Permezz tal-proġett Investing in Water l-MBB ħadmet ma' 136 intrapriża, il-maġġoranza tagħhom lukandi. Il-measures li ħadna f'dawn l-interventi li għamilna fil-lukandi kienu teknoloġija, waħda hija il-flow rate regulation u l-oħra il-grey water recycling. X'qegħdin ngħidu? Fil-flow rate regulation qegħdin ngħidu fejn b'apparat li jitwaħħal mal-wash hand basins kif ukoll ma' showers jonqos il-ħela tal-ilma imma il-pressa tibqa' l-istess. Fl-aspett ieħor tal-grey water recycling huwa riċiklar tal-ilma li jintuża fil-wash hand basins kif ukoll fi showers li dan ovvjament l-ilma jiġi riċiklat. Min figuri li ħadna ta' dawn il-lukandi li implementaw dit teknoloġija kien hemm inkriż fl-effiċjenza ta' 35% iktar mill-lukandi li ma implementawx dit teknoloġija. Ta' wieħed jinnota li l-effiċjenza fl-użu tal-ilma tħalli impatt fl-użu tal-enerġija. Meta wieħed jifranka mill-ilma li joħroġ mix-showers u l-wash hand basins, qed tifranka l-użu fil-boilers li jintużaw biex isaħħnu l-ilma. Tajb wieħed jgħid li għalkemm qed nitkellmu fuq proġett li spiċċa fit-2014, il-lukandiera baqgħu jużaw ħafna minn dawn il-miżuri. Mhux biss fit-tnaqqis tal-kontijiet tagħhom, imma wkoll kien interessanti li meta tkellimna mal-management u l-istess ħaddiema kien hemm element ta' sodisfazzjon kbir li l-lukanda tagħhom qed taħdem b'aspett sostenibbli u wkoll effiċjenti. F'dan il-kuntest huwa importanti illi nżommu f'moħħna kif se nilħu bilanċ bejn il-kwantità tal-ilma li hemm bżonn biex jopera s-settur tat-turiżmu u l-kontribuzzjoni importanti illi dan is-settur jagħti lill-ekonomija tagħna. Għalhekk dejjem huwa importanti illi kull inizjattiva li tittieħed fis-settur tat-turiżmu tikkonsidra l-impatt ambjentali fuq ir-riżorsi tal-ilma tagħna.
Jekk inħarsu lejn is-settur tal-manifattura u industriji oħra, naraw kif ħafna negozji u kumpaniji jagħmlu użu mill-ilma fl-operat tagħhom ta' kuljum. Għal wħud, l-ilma huwa element essenzjali fil-produzzjoni u l-manifattura ta' materjali u prodotti varji. Fil-fatt, l-ilma huwa element importanti fil-produzzjoni tal-ikel, tat-tindif, karta u 1000 prodotti ieħor li nużaw fil-ħajja ta' kuljum. L-ilma jintuża wkoll għal ħasil ta' prodotti u makkinarju, għandu post fil-proċess ta' produzzjoni u kemm il-darba isir parti integrali mill-prodott finali. Imbagħad hemm il-ħaddiema. Jekk taħseb, anki uffiċċju jista' juża kwantità ta' ilma pjuttost għolja għaliex kuljum għexieren ta' ħaddiema jgħixu l-ġurnata tagħhom flimkien qishom f'dar b'għexieren ta' nies. 20, 50, 100. Allura, x'investimenti tista' tagħmel kumpanija biex tkun iktar effiċjenti fl-użu tal-ilma tagħha? L-użu tal-ilma tax-xita jista' jkun sors alternattiv ta' ilma f'diversi aspetti fl-industrija. Kemm fl-użu tiegħu fil-proċessar ta' materjali u prodotti ġodda, kif ukoll fl-operat u fit-tindif tal-makkinarju. L-ilma tax-xita jista' faċilment jintuża wkoll għall-irrigazzjoni ta' pjanti fi spazji miftuħa li hemm fiż-żona industrijali jew anke għall-flushing tat-toilets fl-istess kumpanija. Għalhekk, importanti ħafna illi postijiet industrijali jaħsbu fuq kif jistgħu jiġbru l-ilma tax-xita li jiġi ġenerat fuq il-bjut tagħhom b'mod li jkun jista' jiġi użat għal skopijiet oħra. Ħafna mill-interventi li jistgħu jsiru fid-djar tagħna li semmejna fil-programmi li għaddew jistgħu wkoll ikunu ta' benefiċċju kbir għall-industrija biex l-użu tal-ilma mill-impjegati ikun iktar effiċjenti. Jekk huma aerators mal-vitin tal-ilma biex tnaqqas il-volum jew sistemi ta' flushing li huma aktar effiċjenti, dawn kollha jistgħu jgħinu biex kumpaniji bl-impjegati tagħhom fl-uffiċini itejbu b'mod konsiderevoli l-użu tal-ilma tagħhom. Bl-avvanzi fit-teknoloġija huwa importanti li l-industrija minn żmien għal żmien tevalwa il-proċessi ta' produzzjoni u manifattura u l-operat tagħha biex tidentifika kif fil-waqt li tkompli tipproduċi l-istess ammont ta' xogħol u l-istess tip ta' prodott tnaqqas l-użu tal-ilma. Importanti li dejjem inżommu f'moħħna li ħafna drabi kull investiment li l-industrija jew kumpaniji jagħmlu biex ikunu iktar effiċjenti fl-użu tal-ilma dejjem ħajkollu wkoll benefiċċji importanti fuq l-użu tal-enerġija u għalhekk anki fuq l-ispejjeż tal-operat tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar dawn l-interventi kbar jew żgħar u anki l-avvanzi li l-industrija qiegħda tagħmel fejn jidħol l-użu tal-ilma qegħdin jippermettu li naqsu l-impatt tal-operat fuq l-ilma naturali tagħna biex bekk inkunu nistgħu nikkonservawh għas-snin li ġejjin. L-enerġija u l-ilma huma relatati ħafna fejn jidħol l-intrapriża u l-industrija għalhekk importanti f'da settur li nikkunsidrawhom ukoll flimkien. Nieħdu eżempju, soluzzjonijiet li naqsu il-konsum tal-ilma sħun jirriżultaw fit-tnaqqis ta' konsum ta' enerġija peress li tkun naqqast ukoll il-volum tal-ilma li jkollok bżonn issaħħan għall proċess industrijali tiegħek. Fid-diversi inizjattivi li ħadet l-Aġenzija f'da settur, iltqajna ma' intrapriżi li kienu kreattivi bil-mod kif amalgamaw kemm l-użu tal-enerġija u l-użu effiċjenti tal-ilma. Eżempju partikolari, intrapriża minnhom użat ilma mill-ġriebi tagħha biex bħala process cooling biex jitkessaħ makkinarju u prodotti li kienu qed jiġu manufatturati bħala parti mill-proċess tagħhom. Sistem hekk ir-riżultat f'inqas konsum ta' kemm ilma u enerġija u dat tnaqqis wassal ukoll għal roħs fil-ispejjeż tal-operat ta' din l-intrapriża u għalhekk kienet iktar kompetittiva fis-settur. Importanti li l-intrapriża l-ewwel tagħmel eżerċizzju biex tifhem aħjar il-konsum u bekk ikun jista' jiġi identifikat l-interventi li jistgħu jsiru biex jitnaqqas il-konsum kemm tal-ilma u kemm tal-enerġija. Wara dan, l-intrapriża għandha tagħżel l-aħjar soluzzjoni finanzjarja, soluzzjoni li finanzjarjament tagħmel sens biex l-intervent li jsiru u jitwettqu ikunu jagħmlu sens fl-operat ta' dik l-intrapriża. Bħalissa l-Aġenzija qiegħda f'diskussjonijiet ma' rappreżentanti tas-settur biex jitkompla dan ix-xogħol u hekk jiġu żviluppati soluzzjonijiet li huma aktar tailor-made għas-settur
Nifhmu li s-settur industrijali huwa settur varjat, hemm użi differenti tal-ilma u l-enerġija, u għalhekk hemm bżonn li dak li nipproponu, dak li jiġi żviluppat, ikun iffukat għal diversi użi li hemm fis-settur industrijali. M'hemmx għalfejn tkun kumpanija kbira biex tagħmel differenza. Fil-fatt, kif dejjem ngħidu, il-ftit tal-ħafna jaf jagħmel differenza kbira. Huwa stmat li l-uffiċċji u l-fabbriki jikkonsmaw madwar 25 litru ilma kuljum għal kull impjegat. Jekk il-fabbrika għandha showers, l-ammont ikkonsmat jitla għal madwar 45 litru kull impjegat kuljum. U dan qed insemmu biss il-konsum tal-ilma. Hemm ukoll il-konsum tal-elettriku x'wieħed jikkonsidra. Allura x'jistgħu jagħmlu l-uffiċini u l-fabbriki biex jaħlu inqas? Il-Malta Enterprise hija id-dar tan-negozju Malti Wawċi kif ukoll tal-investituri barranin, fejn dejjem nitkellmu mal-kumpaniji, mal-negozji żgħar, ma' self-employed dwar kif nistgħu ngħinuhom bil-miżuri ta' appoġġ tagħna, support measures tagħna. Fejn hemm diversi uħud minnhom, iżda forsi l-iktar waħda magħrufa fost il-negozji żgħar hija l-microinvest. U fil-konverzazzjoni li għaddejja propju f'dan il-programm illum, il-konservazzjoni tal-ilma hija waħda mill-inizjattivi jew proġetti li jistgħu jingħataw għajnuna permezz tal-microinvest fejn ikun hemm proġetti b'rabta ma' tnaqqis tal-użu tal-ilma jew użu tal-ilma għat-tieni darba, użu sekondarju, fejn hemmhekk nistgħu nitkellmu dwar il-microinvest. Għal kumpaniji ftit ikbar, proġetti ftit ikbar, hemm ukoll dik li nsejħula il-Business Development Scheme li hija għajnuna forma ta' qotja fejn hemmhekk b'mod ftit iktar wiesa nistgħu nħarsu lejn proġetti ta' rabta ta' maneġjarma tal-iskart jew proġetti ambjentali, tisħiħ ambjentali b'mod iktar wiesa, fejn hemmhekk anke l-konservazzjoni tal-ilma jista' jidħol taħt il-Business Development Scheme. Bħala Malta Enterprise ngħinu wkoll proġetti ta' riċerka u żvilupp u nistgħu ngħidu l-konservazzjoni tal-ilma tidħol hemmhekk ukoll. Pereżempju, idea waħda tista' tkun illi fil-qasam tal-manifattura wieħed iħares lejn proġett li permezz tiegħu inaqqas l-użu tal-ilma fil-produzzjoni, fil-proċess tal-produzzjoni. U dak huwa eżempju wieħed tat-tip ta' għajnuniet li nistgħu nagħtu permezz ta' riċerka u żvilupp, R&D. Il-parir minn ħatana dejjem jibqa' iżda li nħeġġu il-min qed iħares biex jibda dawn il-proġetti li jitkellem qabel mal-Malta Enterprise fejn hemmhekk permezz ta' relationship managers tagħna nkunu nistgħu nitkellmu miegħu npoġġu bil-qiegħda jew permezz ta' video call u nitkellmu dwar l-għajnuniet partikolari. Hemm ukoll il-Business First li huwa il-one-stop shop li permezz tan-numru 144 ikun jistgħu jigwidaw lil dak li jkun. L-iktar ħaġa faċli li nistgħu ngħidu hija wissa jien xi tridni nagħmel mela din naqra tiegħi tagħmel differenza u niddeċiedu li naħslu jdejna u ma nagħmlu xejn. Issa jieħu ħsieb ħaddieħor. Iżda b'din il-mentalità u l-attitudni maħna ħanaslu mkien u fil-fatt mhux se jsir xejn. Hija responsabilità ta' kull wieħed waħda minnha mhux biss illi naraw li ma naħlux u li nagħmlu użu korrett mill-ilma u l-enerġija, iżda wkoll li ninformaw u nagħlmu lil kollegi illi matul il-ġimgħa nqattaw ħinijiet twal magħhom u anke l-ħbieb u l-qraba tagħna dwar x'jistgħu jagħmlu fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Iżda kif jingħad jekk il-kelma tqanqal l-eżempju ikaxkar. Nitkellmu ħafna dwar kemm l-ilma huwa riżorsa importanti. Iżda għall-industrija kemm l-ilma kif ukoll l-enerġija huma spejjeż kbar. Eluf jintefqu fuq dawn ir-riżorsi. B'investiment prattiku u investiment fl-attitudni tal-impjegati tista' ssir differenza kbira li mhux biss tkun ta' benefiċċju għall-ambjent, iżda tħalli frott finanzjarju wkoll. Iżda irid ikun hemm impenn minn kulħadd. Il-kontribuzzjoni żgħira li kull wieħed u waħda minnha nistgħu nagħtu sew jekk inti sit ta' negozju jew impjegat jew qiegħed fuq btala jagħmlu differenza kbira meta tikkonsidra l-kontribuzzjoni ta' kulħadd. Għalhekk l-ilma jibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.